4 nisa Kolumbjani nataw sentenza ta' sena ħabs sospiża l-4 snin u multa ta' 100 euro kull waħda wara li fil-qorti ammettew li parteċipaw fit-tmexxija ta' burdel fil-Gżira. In-nisa li l-età tagħhom tvarja bejn it-19 u d-29 sena ġew arrestati f'rejt li sar mill-Pulizija mill-iskwadra ta' kontra l-vizzi wara operazzjoni ta' sorveljanza. F'din l-operazzjoni l-Pulizija nnutaw irġiel differenti jidħlu f'appartament u jitilqu wara nofsija jew siegħa. Fl-awla n-nisa ma semmewx persuni terzi li setgħu kienu involuti fl-operat ta' dan il-burdell. Quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek Daniele Aquilina ta' 29 sena ġie kkundannat 18-il sena u xarejn ħabs f'żewġ sentenzi separati. Aquilina kien mixli b'serq bi vjolenza fuq 14-il persuna li żamm diversi persuni kontra l-volontà tagħhom li kaġunalhom ġrieħ ħfief u li ġar arma li taqta' mingħajr il-permess tal-Pulizija. Huwa kien akkużat ukoll li ma osservax il-kundizzjonijiet imposti fuqu meta ingħata l-ħelsien mill-arrest u li sar riċediv. Daniele Aquilina nstab ħati wkoll li għamel dokumenti folots f'taxbiex li beżza lil tzijjuh billi qallu li kien se juża l-vjolenza fuqu u li sera il-mowbajl ta' uħtu fost oħrajn. Raġel li allegatament ġie maħtuf u msawwat minn uffiċjali tal-Pulizija f'Settembru qal fil-qorti li kien hemm 4 uffiċjali involuti. Ir-raġel xehed fil-kompilazzjoni tal-provi kontra Rika Mifsud Grek ta' 22 sena mill-Furjana, Jurgen Falzon ta' 24 sena minn Santa Venera u Luca Brincat ta' 20 sena minn Ħal-Qormi. Dawn it-tlet uffiċjali nsabu sospiżi mill-korp u qed iwieġbu li mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrihom, fosthom li żammew persuni kontra l-volontà tagħhom u li kkawżaw ġrieħi lil persuni b'mottivi razzjali. Fil-kompilazzjoni tal-lum xehed il-psikjatra Joe Kassar li tqabbad mill-qorti biex eżamina l-istat mentali tal-allegat vittma Aldu Willi Ahmed Ali mis-Somalja. Ta' ġurament il-psikjatra xehed li meta l-vittma ikun taħt l-effett tal-alkoħol għandu tendenzi li jsir psikotiku, vjolenti u perikolus. Il-vittma baqa' jinsisti li hemm ir-raba' uffiċjal involut fl-allegat attakk. Is-Somalu xehed li meta kien arrestat l-uffiċjali għalulu li jekk jarawh il-marsa se jsawtuh. Kompla jgħid li ftit wara sabuh, għarfuh u ħaduh fi ġnien fejn sawtuh waqt li kien għadu manetjat. Filwaqt li pponta lejn Luca Brincat, is-Somalu, qal li qabel dan il-każ kellu inċident separat mal-uffiċjal meta allegatament uża t-taser fuqu biex iqajmu waqt li kien rieqed quddiem ATM tal-Bank of Valletta. Tul ix-xhieda l-allegat vittma konferma li kien taħt ordni ta' trattament minħabba abbuż mid-droga u l-alkoħol. Il-każ ikompli aktar tard dan ix-xahar.